Statistika maħruġa mill uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li bejn Ottubru u Diċembru salut 3738 kontrat ta' trasferiment ta' proprjetà. fil wqat li fis sena ta' qabel salu 3896 kontrat. Dani ifisser sert annwali ta' 4.1% li ammont tal-madwar 800 miljon euro. A dan l-nessu ħabbar li l-valur tal-kontratti finali ta' trasferiment ta' propieta residenziali reġistrati f'Diċembru tal-2022 kien madwar 200 miljon euro. Din li statistika bazata fuq il-reġistrazzjoniet ma' l-autoritajiet ta' tasċa turi turit ta' 28.5% meta ma mal-valur tal-propjetà mibjuw f'Diċembru tas-sena ta' qabel. Igward kontratti li saru tul ix-xahar ta' Diċembru ftit aktar minn 91% tal-kuntratti reġistrati saru minn xerrejja individwali fil-waqt li l-kumplament kienu kumpaniji. Bil-valur tal-propieta mxtrija mill-individwi, kien jammonta l aktar minn 186 miljon euro. Bosta esperti fil-settur tal-propieta saħu li żid zida straordinarja fil-beħ u xirri ta' propieta li rajna fil-sentejn tal-Covid-19 kienet l fat li bosta bejija u xerreja ħadu vantaċ mit-naqis fir fil-rata tat tasċa tal-bol. Bejn ottubru u Diċembru riżulta li l-ikbar ammont ta' kuntratti kienu jitrattaw proprjetà fawdex, fejn b'kollox saru 600 kuntratt. Fil-waqt li f'Malta l-aktar proprjetà li kienet soġġetta x xiri kienet fir reġum ta' Birkirkara, il-gżira, l-Msida, ta' u San B'kollox 427 kuntratt minn kie għallin ta' kontratti saru fil reġun tal isla Bormla u l-Kalkara, fejn kollox saru 83 kontrat, li gbar zida anwali ġit notata f'dan il reġjun bżida ta' kwasi 3.8%. Kontrast li gbar naqisan dwali ġi reġistrat fil-reġjun taħat ħattart ħal-Balzan, li klin u ħallija. Fejn jitlu konvenji fil-raba kwart ta' s-sena, l-ammon ta' konvenji li saru bejn ottubru u deċembru, jammon ta' 3357. Jieġi fil jitnaqis ta' kwazi 27.2% meta' komparat ma' s-sena 2022.